B'dan it-teleskopju li jismu Euclid, ix-xjentisti qed jippruvaw josservaw bosta mill-galassji li jeżistu. F'dan il-proġett tasemu l-Malti Ian Fenekkonti. Ma' TVM News, Dr. Fenekkonti qal li ħadem f'dan il-proġett tad-dottorat tiegħu. Ilu kważi 7 snin li gradwa mill-Istitut tax-Xjenzi Spazjali u l-Astronomija tal-Università ta' Malta. Jiena ħdimt f'dak il-proġett għamil biċċa żgħira ħafna għax dik proġett enormi eluf ta' xjentisti, imma naħseb tajna kontribut sew bħala taf kif bħala Malta u hekk we should be proud u kburin li għamilna. Il-kors li għamel għalmu bosta ħiliet. Aħna nitalmu nużaw in-numri, nużaw ċertu algorithms u nitalmu kif nużaw ċertu u vera tapplika fl-astronomija ma dawk li skills huma transferable ħafna li tista' tużawhom kwalunka industrija ġifieri. Jiena personalment tħalt naħdem bħala software engineer. Dr. Fenekkonti waqt ta' gradwati oħra mill-Istitut tax-Xjenzi Spazjali u l-Astronomija tal-Università qasmu l-esperjenza akkademika tagħhom waqt attività fil-Kalkara feluq l-10 snin mitwaqqif ta' dan l-istitut. Id-direttur tal-istitut, il-professur Alessio Magro, qal li fl-aħħar 10 snin l-istitut ħasem f'diversi proġetti f'Malta fosthom ma' Xjenza Malta dwar kif nistgħu nifhmu l-univers aħjar, kif ukoll lil minn xtutna. Il-James Webb Space Telescope li dal-aħħar rajtu xabar ritratti sbieħ online jikkumparaw magħha bil-ġeneralment dak huwa Space Telescope li ukoll dinna fuqu. Mbagħad naħdmu wkoll dak li huwa Radio Astronomy, dawn huma instrumenti kbar, wieħed minnhom huwa l-Square Kilometer Array li jinbena kemm fl-Afrika u kemm fl-Awstralja, ħajkun magħmul minn mijiet eluf ta' antenni u dishes u għamilna aktar minn 10 snin fil-verità naħdmu fuqu, niddisinjaw, nibnu fih. Omar Kutajjar minn Xjenza Malta sejjaħ dan l-anniversarju bħala importanti fl-istorja tar-riċerka u l-innovazzjoni f'Malta. Kull sena noħorġu sejħa l-proġetti flimkien mal-Aġenzija Spazjali Ewropea sabiex inkomplu nsaħħu l-ekosistema tar-riċerka u l-innovazzjoni fil-qasam spazjali. Mindu twaqqaf 11 studenti gradwaw mill-Istitut tax-Xjenzi Spazjali u l-Astronomija f'livell ta' dottorat.